Il-poplu Malti Wawċi huwa mħeġġeġ għal darb'oħra jkun ġeneruż fl-ewwel jum tas-sena l-ġdida. Dan kif id-Dar tal-Providenza se tkun qed torganizza maratona ġbir ta' fondi fl-ewwel ta' Jannar bit-tema Festa ta' Ġenerożità. Id-direttur tad-dar Fader Martin Mikallef saq li preżentament id-Dar tal-Providenza topera bi spiża ta' madwar 7 miljun euro fis-sena biex tagħti għajnuna lil 115 resident. Id-Dar tal-Providenza kif jaf kulħadd toffri servizzi residenzjali lil persuni b'diżabilità b'rispett sħiħ lejn id-dinjità u d-drittijiet tagħhom u għaldaqstant biex inkomplu din il-ħidma jkollna bżonn il-fondi u għalhekk qed nagħmlu din is-sejħa lill poplu Malti Wawċi biex għal darb'oħra jkun jista' jsostni l-ħidma tagħna bl-appoġġ tiegħu. Filwaqt li fakkar li din is-sena jiċċelebraw is-60 anniversarju mit-twaqqif tad-Dar tal-Providenza, Fader Martin Mikallef appella lil poplu Malti Wawċi għal ġenerożità. Din is-sena wkoll komplejna nagħmlu refurbishment f'diversi flettijiet li għandna fis-Siġġiewi, xtrajna wkoll żewġ proprjetajiet fejn ħajkun qed jgħixu 3 persuni f'kull proprjetà. Għandna dar oħra wkoll li bdejna xogħol fiha fejn ħad tkun qed tgħix persuna b'mod indipendenti. Dan hu il-way forward tal-ħidma tagħna għas-snin li ġejjin, iktar djar fil-komunità fejn il-persuna jista' jkollha l-għażla biex tmur tgħix fejn u ma min tixtieq tmur. Intant flimkien mal-amministratriċi tad-Dar tal-Providenza Nadine Camilleri Cassano tħabbar illi x-xandira tal-maratona se tibda fid-9:30 ta' filgħodu bil-Qudiesa u sussekwentament jingħata bidu għal ġbir fl-10:30 ta' filgħodu bix-xandira għandha għaddejja sa nofs il-lejl. Il-poplu huwa mistieden jattendi għal din il-maratona mżewqa wkoll bi spettaklu briju u kant. Intant, fil-jiem li ġejjin se jkun hemm diversi attivitajiet madwar Malta bilani li jinġabru fondi bris id-Dar tal-Providenza fost oħrajn irkant tal-arti bil-wirja tittela fil-binja tal-Parlament fil-Belt Valletta kif ukoll fun run fil-lokalità tas-Siġġiewi nhar it-28 ta' Diċembru.